Diversi wkoll mexxejja minn madwar id-dinja anke minn pajjiżna id-delegazzjoni Maltija illi telat propju għal din l-okkażjoni speċjali immexxija mill-President ta' Malta Giorgia Bella flimkien ma' Martu Magritte, flimkien miegħu il-Prim Ministru ta' Malta Joseph Muscat u Martu Michel u l-Kap tal-Oppożizzjoni Lorenz Gonzi u Martu Kejt illi wkoll kienu parti mid-delegazzjoni Maltija illi kienet preżenti propju fil-Pjazza tal-Vatikan għal dan il-jum storiku għal dan il-jum tal-quddiesa inaugurali tal-Papa Franċesku. Konna hawnhekk bħala pajjiż maqut b'delegazzjoni mexxija mill-President flimkien miegħi u ma' Dr. Gonzi, naħseb li dak kien is-sentiment li jista' jgħaqad u li hemm bżonn għal pajjiżna biex nimxu il quddiem. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li kien sorpriż b'mod pożittiv bl-inawgurazzjoni tal-Pontifikat. Qal li l-bidla tinħass fil-Knisja Kattolika anke mill-fatt li t-tul taċ-ċerimonja kien inqas milli s-soltu jitlob il-protokoll u l-messaġġ tal-Papa Franġisku kien konċiż u jinftiem minn kulħadd. Joseph Muscat qal li seta' jara Papa emozzjonat iżda konxju mir-responsabilità li għandu. Kien qiegħed iħoss iċ-ċerimonjal imma qiegħed iżomm pass lura minnu u stajna narawh li kien emozjonat imma konxju tar-responsabiltajiet li kellu. Il-Prim Ministru qal li l-Papa Franġisku jista' jġib nifs ġdid għall-isfidi li tiffaċċja l-Knisja Kattolika. Nemmen li jista' jkun mod ġdid ta' żvilupp importanti għall-Knisja Kattolika li għandha sfidi kbar quddiem hija ma niċċajtawx hija huma sfidi enormi tal-din l-istituzzjoni li nemmen li dan il-Papa qed jagħti n-nifs ġdid li hemm bżonn sabiex jiġu ffaċċjati. Il-Papa Franġesku kif qedtilkom kien nhar-l-erbgħa li għaddew illi ġie elett bħala kap ġdid tal-Knisja Kattolika wara il-konklavi u sar is-suċċessur ta' Benedittu XVI illi fil-fatt f'nofs frar li għadda ħabbar ħabta u sabta minħabba raġunijiet ta' saħħa li kien ser jirriżenja fl-età ta' 85 sena li ma riżenja tal-Papa Ratzinger il-Papa issa emeritu mill-Ġermanja illi fil-fatt daħlet fis-seħħ propju fl-aħħar tax-xahar li għadda fl-aħħar ta' frar. Rodni Vassallo għal One News bil-Pjazza San Pietro fil-Vatikan.